Jake, all right, Jake. Oh, bro, wow. Bro, mux narak, bro. Ija, il-kamera ma saġa nizlu għak tal-isfer, ġifi t-ġebbef titint. Zom, Ġerawni, bro. ġibġa banketta jew hekk. Kek tajjeb. Fuq banketta, ora, tajjeb. Bro. Et naraw kissa. Isma, li mi type tijak inti? Tijaj, bro. Blond. Ma Kira brunett. Mela brunet. Ma blond jew brunett? Jenna, bro, jenna kif nares li Kira. Kisni nistajela Snow White, bro. Ifem, jek hija Snow White, mela l inti tiġi. Ħalli, ħjar nalqu għaw, naħseb, nalqu għaw. Ciao. Jiddispjaċini, kemet jiddispjaċini. Wileni, all right. Wet nivvajbja, sizzil. Għalxiex kon, għadek kifet, għet jiddispjaċi ka xaħat. Jiddispjaċuta, għal Alessandro, immaħi, aħna l-irma ma jidux li aħna tajbin sa' nofsinar. Ta' tant kien paċoċċu li laqqa salaċna ma kien jiti. Għafissa, madu xemmeja. Isma, inti kien se kollok xi tajt ma Kira. Titorqataw jaqaw. Titorqat bejnietna. All right. U terġa' tagħmel li Sander. Nofs xara fidejja jiġi Sander. Ifem, mustabiħ, maċina li u tijak, mustabiħ li kollok xaħat bejnek u bejn l-aver tijak. Zgur li u tijaj Sander. Tannejku, San, tannejku. Ekku. Isma, mux jazlitu zaħir, mux fejra zaħir. Taħseb għalek, u xamiltila? Għattejti la Sander jennaf minn xieġdbati u għat l-ħudirro għat jihdu. Ara, tawla. Tannej, bro, tannej. Vejja, toqx tamelek. Kif għed namel, bro? Xarri taj bajda, għax ħagġit li nokla u ġabuni on air, bro, taf kemmi tannek il-ħagġa setaw għalu li u. Uwej, vejja, toqx ġib id-dinja fit-tarf. Mux ġiba fit-tarf, onestament, bro, jena l-affarijiet, mux hekk jamlu l-affarijiet. Rajt kif tammajtu l-ġelat il-ġek? Xfettillek hemm? Kem tħat, bro, kem tħat. Taj beda xarri, mela taf għal-fejt għallajtulu l-ġelat, inti ġelat xtamillu? Mux tilaqu. Za, bro, l-għattaw laqi daqsu għazaw. F'postu kien. Taj beda xarri, għamma toġġra.